Nhar it-tnejn BirdLife Malta se tniedi t-tieni edizzjoni tal-kampanja On the Move. Din id-darba bilan li tesponi żbuħija tal-asafar tal-passa matul ir-rebbija. Dan wara li l-ewwel kampanja li saret fil-ħarifa li għaddiet kienet suċċess. Lan ta' din il-kampanja li se tkun mifruxa fuq xarejn mill-15 ta' Marzu sal-15 ta' Mejju u li n-nies jiġu mħeġġa jgawdu l-ispettaklu li tipprovdi l-passa tal-asafar u żbuħija tan-natura matul dan l-istaġun. Xi ħaġa li tista' ssir mingħajr l-ebda periklu f'dan iż-żmien partikolari li qed ngħixu fih minħabba l-pandemija. Il-passa tar-rebbija importanti ħafna li matul dan l-istaġun il-Gżejjer Maltin iservu bħala post ta' mistrieħ għal ħafna speċi Ewropej fi triqthom lejn l-Ewropa biex ibejtu. Il-kampanja ta' BirdLife Malta se tkun qed toffri wkoll informazzjoni lil pubbliku dwar il-passa tal-asafar. L-għaqda ambjentali qed tħeġġeġ biex jingħaqdu magħhom iktar volontiera biex jassistu fil-ħidma ta' sorveljanza sabiex ikun żgurat li l-asafar tal-passa jgħaddu minn fuq il-Gżejjer Maltin mingħajr periklu fi triqthom biex ibejtu.